the sun that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Kapitlu 2 u ħnibdew naqraw mill-vers 14 sa 26. Kemm dal-pass huwa nafu bih, però jidir li jiena xorta għad fadal sfida qudiemna biex aħna nkunu aktar konfrontati b'dan qed jgħid hawnhekk l-Apostlu Ġabbu. Ġabbu 2 vers 14. X'jiswa ħuti jekk wieħed jgħid li għandu l-fidi u m'għandu xogħol. Tista' l-fidi salvaħ? Jekk hu jew oħt huma arwenin u neqsin mill-ikel ta' kuljum u jgħidilhom wieħed minnkom marru bisliem isħnu u ixbgħu mingħajr ma tagħtuhom dak il-ħwejjeġ li jeħtieġu għall-ġisem, x'jiswa? Hekk ukoll il-fidi jekk m'għandix opri imejta billi weħda. Iva, wieħed jista' jgħid int għandek il-fidi u jien għandi l-opri. Urini il-fidi tiegħek mingħajr opri u jien nurik il-fidi tiegħi mill-opri tiegħi. Intemmelja ma' dawieħed, sewta. Id-demoni wkoll jemmnu u jitredu. Imma trid tkun taf ja bniedem fieraħ li l-fidi bla opri imejta. Abraham is-siera mhux bl-opri kien iġġustifikat meta offra l-ibnu Iżak fuq l-artan. Tara kif il-fidi kienet taħdem mal-opri tiegħu u kif bl-opri il-fidi saret perfetta. U saħħet l-iskrittura li tgħid emmen Abraham lill-Alla u kien magħdud lilu bħaq jew kien magħdud lilu bħala ġustizzja, kien magħdud sewwa mal-Alla u kien insejjaħ ħabib Alla. Taraw mela kif bl-opri u ġustifikat il-bniedem u mhux bil-fidi weħida. Hekk ukoll Raħab il-mara tad-Dnub. Mhux bl-opri kienet iġġustifikata meta laqet il-messaġġiera u telqithom minn tri oħra għax bħalma ġisem bla spiritu u mejjed, hekk il-fidi bla opri hija il-pass li qrajtilkom minn Ġabbu fih messaġġ li tajjeb nikkonsidrawh illum il-ġurnata il għaliex l-istess problema illi affaċċja Ġabbu fil-Knisja Bikrija, meta l-Knisja kienet għadha tant ħal-bidu. U għadda kemm għadda isa dik il-problema għadha hemmhekk. Il għaliex ħafna hekk imsejja Kristjani llum taħseb il-fidi tagħhom hija fidi tal-karta pesta. Fidi li tidra sabiħa, però xin tasar x'issir. Ġabbu irid jikkonfrontana b'din l-idea żbaljata fost ħafna evanġeliċi. U jekk jgħid għandu fidi, allura din hija suffiċenti. Mentri l-sfida ta' Ġabbu hija illi il-fidi għandha tintwera bl-opri tajba, bl-opri prattiċi li għandna nagħmlu mal-koxun tagħna. L-istess ħaġa illi għallem l-Apostlu Pawlu. Pawlu Ġabbu żewġ apostoli għamlu l-istess ħaġa. Ġabbu hawnhekk qiegħed jikkonċentra aktar fuq dak li huma aħwa, jew isejħu nfushom aħwa, u jibda biex jgħidulhom x'jiswa ħuti jekk wieħed jgħid għandu l-fidi u m'għandux opri. U għalhekk ħsieb illi inkompli nafas ftit oħra fuq dak li smajna l-ġimgħa l-oħra, inkwantu il-ħniena tagħna murija lejna u permezz tagħna lejn ħadd ieħor.
Jena naħseb hawnhekk għandna l-oqol tal-prova kemm ta' bilħaq jiena nista' bil-konfidenza ngħid li għandi xiklu ta' Ġesu Kristu. Il-għaliex il-ħniena kif urejtkom ħadrata għal Ġesu Kristu, Ġesu kien attualment il-ħniena talla attwali fostna. U allura Ġesu urina li bl-emelja tiegħu, bil-mirakli tiegħu, bit-tagħlim tiegħu, urina x'tip ta' Alla huwa missieru li sar ukoll missierna ismu. Ġabu ftit aktar kien fil-itra tiegħu jgħid li reliġjon safja u bla teba' quddiem Alla missierja din. Iżżur l-intima u r-romol fil-lem jew fil-gwaj fiċ-ċirkostanzi qiebsa tagħhom u żommet innifsek bla teba' mid-dinja. Ħaġa għal ġabu jikkontradixxi dawn ħafna Kristjani llum daħlet moda li ngħidu aħna l-Islam ħanix reliġjużi. Skużi? Il-Kristjani huma l-iżjed nies reliġjużi fid-dinja. U ġabu qed jgħid x'tip ta' reliġjon għandna nikkoltivaw u ta' bilħaq inkunu esperti fiha reliġjon li hija safja u bla teba' ġifieri aċċettabbli quddiem Alla missier. X'inhija essenzjalment qed jgħidilna li tkun utli għal nies ta' madwarek li huma fil-hemm u fl-istess waqt li qiegħed titħallat u sservi ta' melħ u ta' dawl fis-soċjetà tiegħek, fl-istess ħin ma tiddakkarx mill-ħażen tagħha. Araw kemm sabiħa. Li żżur il-tima u drommu fil-hemm tagħhom u żżomm nifsek bla teba' mid-dinja. U dinja l-sfida li rridu nkunu fid-dinja man-nies biex nissollevawhom biex inniżlu l-batuti biex neħilsu li minnu mattan bil-problemi tiegħu il-tejn li minnu afflitt il-minnu għan il-beddaw mal-ħajt u jinsab fil-bżonn mingħajr ma nsiru parti mid-dinja. Il-ħniena mela hija l-kumpassjoni u l-modrija fl-azzjoni. U d-dinja propjament u rridkom tiffollowjahom hawnhekk illi ħafna minna għandna ħafna teoloġija korretta. Għandna ħafna tagħlim illi huwa tajjeb illi għanna fejn irroddu ħajr l-Alla, illi urina il-verità tiegħu, però hija forsi verità kiesħa bħal l-irħam illi fil-waqt jidher sod, però ma jilqax. Għax hija verità li mhijiex imħadma, mhijiex diretta biex tkun ta' benefiċċju għal ħaddieħor. Ġifieri ħniena hija li inti turi simpatija billi tmitt idek. Billi inti tinvesti ilek, billi inti tħammeġ idek. Għaliex, għax qiegħed appuntu tmur fejn hemm bżonn tmur biex tgħin dak li jkun. L-Apostol Ġwanni, infatti mid-9 awturi li Alla nqeda bihom xibbu dak li aħna ngħidulhom il-patt il-ġdid. Tisa awturi kollha kemm huma jisħqu fuq l-imħabba u partikolarment fuq l-ħniena. U ġifieri imħabba diretta lejn dawk li ma ħabbhomx. Lejn dawk li huma miżerabbli. Ġwanni fl-ittra tiegħu kapitlu 3 vers 16 jgħidilna minn dan għarafna l-imħabba tagħna għax hu ta' ħajtu għalina. Minn hawnhekk jgħid għanafu, xinja l-mħabba fl-ħam l-axħar, rajnija esebita fuq il-kalvar, u taħajtu għalina. U għanna, dinja risposta, dinja il-reazzjoni tagħna allura, għanna nagħtu ħajjitna għall-aħwa. Jiġifieri il-massimu li nistgħu nagħmlu u hija li jiena immut minn flok ħaddieħor. Dak hija l-massimu. Però Ġwanna ma jħallix hemmhekk, imma kull min ikollu l-ġita tad-dinja u jara l-ħuf fil-bżonn u jwara bil-ħniena ta' qalbu għalih kif tista' l-imħabba Alla tagħmel fih. U li biżżar
ħa ma nħobbux bil-kliem lanqas bil-sien imma bl-emil u tassew. Għal oħra, il-qarrejja oriġinali ta' din-litra apparentement kien jibgħatu minn din il-marda komuni ħafna fost il-Kristjani. Jiġifieri illi aħna billi jekk nafu li għandna bżonn nuru ħniena imma sempliċement billi nħadmu l-sielna naħsbu li għaw daqshekk biżżejjed. ħa ma ħobbux bil-sin biss imma bl-emil u tassew. Għadha oħra Ġwanni iridna illi idealment tasa biex tagħti ħajtek għal ħaddieħor. Ma kemm jiġu ċirkostanzi. Ġagwe ġurnejlek mela ibda minn affarijiet konkret, affarijiet żgħar, affarijiet li daħħalidek fil-bot biex tagħmel ħaddieħor. Affarijiet li inti għandek sija u ħadd mod investija għaġi ta' ħaddieħor. Madre Teresa kienet tħottej aħna nibdew bil-possibbli, nagħmlu dak li possibbli u nispiċċaw billi nirrealizzaw il qegħdin nagħmlu l-impossibbli. Imma tibda mill-possibbli. Imut li nżommu rasna fisħaq idan ngħixu f'forma kemm sabiħa l-mħabba u kemm sabiħa l-ħniena meta aħna nfusna marru f'din il-fost akomda insulated għalina nfusna mingħajr maħna kapaċi u mingħajr maħna il-kuraġġ li ħana nestendu l-istess imħabba tagħna, l-istess ħniena tagħna rċivejna lil ħaddieħor. Li ġrielna huwa l-istess ball li ġara lil dak l-espert tal-liġi illi Luqa jlaqana miegħu f'kapitlu 10 tal-Vanġeel. Fejn dana l-espert tal-liġi li mgħallem tal-liġi hawnhekk jgħidu għandu liqfa u jġarra bil-Ġesu mela li tittestjah għallu mgħallem x'għandi nagħmel biex nirret il-ħajta dejjem. Dan aħna nsemmula teoloġija tas-sufan jew teoloġija tal-kultruna. Li inti trid titkellem dwar ir-reliġjon, trid titkellem dwar il-Bibja, imma tibqa' teologu. Armchair theology. Ma dak isaqsih. Dan li huwa diġà espert u allura naħseb il-toġiba jafa diġà. Imma dak il-diskussjoni sabiħ li duk jaxin li tkellmu daqs ir-reliġjon. Tawżija flimkien. Dak it-tip x'tisma'. X'għandi nagħmel biex ngħid il-ħaġa dejja? Tal-li ma jafx, Ġesu qallu kemm miktub fil-liġi. Ġesu ta' Rabbi, kien. Tabaħ, illi, x'mistoqsija din, titaqqa. X'hemm miktub fil-liġi? Mhux inti l-espert għajdilna, x'hemm miktub fil-liġi? X'taqra? U dak wieħed qallu ħobb il-mulatija bħalta kollha, wara kollha, jisaħtek kollu, boħob kollu, u lil ġarajlek, ħobbu bħalek innifsek. Ġesu qallu tħallik weġġieb, tagħmel dan kejx. Ġifieri darba, Ġesu għal min huwa marra, għal min għandu l-informazzjoni. Ġesu jgħid issa għamel dak li taf. Għamel dak li taf. Però min ikun marit. Huwa marit. U dana ma soddisfax li hu nnifsu bit-tweġiba ta' Ġesu għamel dan u dejx. it-tweġiba tajta, hija tweġiba korretta, mur għamel hekk u tgħix. Imma dak li jrid jiġġustifika lil nnifsu għallu lil Ġesu u min huwa marit. Ejja, kollu diskussjoni ta' xejn. Infatti kienet dibattitu daħraq dakinhar fi żmien Ġesu. Min hu l-proxmu tiegħek? Mhux baqgħet jaqbel kien ħadd diversi skejjel. Kemm jgħid li l-proxmu tiegħek huma n-nies tar-raħal tiegħek, in-nies tat-tribu tiegħek, il-lub biss. Il-marqija tan-nies mhux il-proxmu tiegħek. Allora bħal kieku inkomplu diskussjoni għax hawn dan id-dibattitu min hu l-proxmu tiegħek. Ġesu għallu l-istorja tas-Samaritan tajba. Illi mill-qassis ta' qablu ra mill-moribondo menux. Il-Levita għamel l-istess baqa għaddej, il-Samaritan huwa għaddej ġihdejh u meta raħ kellu ħniena minnu. Kellu ħniena minnu, nafu l-istorja. U Ġesu mbagħad fl-aħħar jikkonfrontaħ lil dan l-espert tal-liġi u
Għalli ma kiena jidilek inti. Min kien il-proxmu ta' dak li huwa f'idejn il-ħallelin? U dak qal dak li wara ħnina miegħu. Imbagħad Ġesu qal mur u għamelek il ukoll. Għal darb'oħra, jekk it-teoloġija tagħna mhijiex pratikata, mhix imħadma, x'tismih? Il-punt kollu. Ġesu li tagħmel minna Samaritani illi s-Samaritan jekk xejn kien l-uniku wieħed li forsi seta' sab raġuni għala ma jaqafx u jgħinu lil dak il-morrubon għax ma kienx tar-razza tiegħu. U l-lum ma kienx jagħmluha lis-Samaritan u viċeversa. Però kienu illi serva ta' proxmu għal ħadd ieħor. Jiġifieri mhux biss illi tħoss modrija kolla ma għanna sentimenti għanna ġebel, għanna ġtkub ta' s-sġab, għanna sentimenti għanna nħossu. Il-fat li t-tħoss hija l-ewwel buttatura għall-azzjoni. Imma mhux biss li tħoss, imma li testendi il-modrija tiegħek. Mhux biss li toħlom li tagħti karità, imma li attwalment tagħtiha. Mhux biss li titlob biex taħfer. Mulejjeni biex naħfer, għallimni naħfer. Ibda naħfer! Ibda naħfer! Toħħax ġib skużi. Meta l-apostli l-ġesu għallu zidilna l-fidi tagħna. Ġesu għallu kif qed jgħidhom jekk ħuk jonqsok seba' darbit kuljum, aħfirlu xogħol. Zidilna l-fidi tagħna, mhux fidi. Wara dmir, mhux fidi. Wara dmir, intom il-sira l-insiri għamil dak jgħidu zidu, minar kwistjonijiet, minar ma protesta, minar ma jiddibatti, minar ma jiddiskuti, jgħamil ir-rieta ta' zidu. U da' sekk. Ma fatta għallom, daċċen ta' storja għallom, jekkem għaddej u ġirura minn ġurnata jaffrat fil-għara. Ta' jekk u mudda. L-għura metjow jgħidu l-ewwel id-prepara li xniekol, un bħadċin t-lesti, un bħad kuliet. Ekku, il-kwistjoni għadin illi għawnek għanna dover, jekk għanna jidrilna, jekk għanna nennu, illi il-fidi tagħna hija l-unika fidi ġenwina fid-dinja, taħt il-kapa tax-xemx. Il-Kristjaneżmu huwa il-metodu, il-mod kif wieħed isir aċċettat quddiem Alla u jkollu tama ġenwina tal-ġenna. Nemmilha qad ikollha. Imma jekk nemmerek, allura irrid nuri illi din il-fidi tiegħi attwalment tagħmel differenza fid-dinja. Tagħmel differenza. Allura l-mistoqsija din kif nista' jiena nasal biex neżerċita ħnina man-nies ta' madwari. Man-nies ta' madwar, man-nies li niltaqa' magħhom, man-nies li ħafna drabi aħna għadduhom bħala problema, jew problematiċi. Għax qegħdin ħartuli l-andament ta' ħajti. Kif se nasal? Waħdek ma jinxirx. Alla huwa s-sors tal-ħnina għalina. Jekk inti m'intix miexi ma' Alla f'xirka konsistenti miegħu, bħala għadġisu ibqaw fija u jiena fikom, mi jibqa fija u jiena fija, dan u li għamel ħafna frott. Il-bqija tista' sellek innifsek Kristjan kemm trid. U mingħajr frott Ġesu jgħid li l-fera titqaċċar u tinxteħed fin-nar. Alla huwa il-missier ta' kull ħniena, U allura jekk jiena għandi din ix-xewqa, dan id-desiderju li jiena nestendi l-ħniena l-proxmu tiegħi. U nkun niswa xi ħaġa fit-dinja. Din ħniena trid tasal lill-proxmu mingħand Alla permezz tiegħi. Imbiera Alla missier Sidna Ġesu Kristu missier il-ħnieniet, il-ħniena diversa tiegħu, ta' kull tip, ta' kull għamla. U missier il-ħnieniet u Alla tkun faraġġ, u Alla li jfarraġna fin-niket kollu tagħna.
Zid, huwa missier il-ħniniet. Infatti l-istoria tas-salvazzjoni kif hija rekordjata fil-paġna tal-Skrittura għandek minn ġenerazzjoni għal oħra, minn seklu għal ieħor. Alla qiegħed jagħti prova inkonfutabbli, prova storika ma' nies li huwa għażilhom sejħilhom il-Lut biex jurihom il-ħnina tiegħu. L-iskop biex ukoll bħalu jestendu dil-ħnina lil ħaddieħor. Fil-Luqa kapitlu 1 u vers 50 għandna lil Zakkarija il qed ifaħħar il-Alla u anzi lil-Marija, il-Marija om Ġesu u qed tgħid illi minn nisel għal nisel kontinwament minn nisel għal nisel hija l-ħniena ta' Alla ma' ta' Isa. Ġewwa u rejkom li hemm differenza bejn ħniena ġenerali ta' Alla mal-bnedmin kollha fuq il-ħolqien kollha. Ħniena ġenerali. Imma mill-ħniena speċjali, ħniena partikolari tiegħu illi Marja hawnhekk qiegħda taċċentu, qiegħda tenfasizza il-ħniena ta' Alla ma daw li jibżgħu minnu. Din hija ħniena salvivika. Din hija ħniena illi bija naslu għal maħfra ta' dnubiet hekk li Alla jilqana fiħdan. Hija ħniena minn nisel għal nisel. Ħniena li hija immarkata bħala il-fonti lajn tas-salvazzjoni tagħna. Issa Zakkarija illi fl-arja tiegħu fil-Benedictus jgħid illi Ġwanni huwa mibgħut biex jagħti tarif fuq is-salvazzjoni lil popli tiegħu bil-maħfra tad-dnubietom. Bil-maħfra tad-dnubietom. Kif tiġi bil-maħfra tad-dnubietom? Bil-ħniena ħelwa ta' Alla tagħna. Wa kemm sabiħa. Li għandna il-ħtijiet tagħna, id-dejn tagħna huwa kkanċellat bil-ħniena ħelwa ta' Alla tagħna li biha jżurna iż-żerniq bil-lori. Alla li beda bħax-xemx tiegħek fil-għodu. Tibda tikser dik id-dalma tal-lejl. Bdaħħalna fit-tarif tiegħu u aktar mhux aktar nirrealizzaw kemm ta' bilħaq niddependu fuq il-ħniena tiegħu. Biex idawwa lil dawk li qegħdin fid-dlam u fid-del tal-mewt biex imexxi riġlejna fit-triq ta' snin. Kull darba l-ħniena tal-Alla jurija biex aħna nimxu fil-mogħdija tiegħu. U ċoħe fil-mogħdija tal-mħabba. Pietru l-istess ħaġa. Ġartu kull awtur tal-Iskrittura jenfasizza il-ħniena tal-Alla. Fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 1 vers 3 jibda dossoloġija ngħidula. Dossoloġija hija tifħir lill-Alla, lodi lill-Alla, ibierek lill-Alla, imbierek ikun Alla u missier Sidna Ġesu Kristu. Għaliex, s-sarta ta' għajr fraġuni għaliex, imma partikolarment, għal din ħaġa, imbierek Alla missier Sidna Ġesu Kristu li bil-ħniena kbira tiegħu reġa' welibna għal tama ħajja bil-qawma ta' Ġesu Kristu minn bel-imwiet għallu jibki mitħassax, ma jittabbax, ma jgħix nerfu fis-sama jibkom. Għaliex għandna dak li għandna llum il-ġurnata bil-ħniena tagħna. Bil-ħniena tagħna illi bl-inizjattiva tiegħu wellibna mill-ġdid tagħna ħajja ġdida fi Kristu Ġesu, f'unjoni miegħu. Trid tkun ħanim ħadd ieħor, trid teżerċita din l-istess ħniena li rċivejt minn Alla. Waħdek ma tasalx. Waħdek impossibbli li turi ħniena. L-Apostlu Pawlu fl-ittra tiegħu lil Timotju kapitlu 3. Ifakkarna illi wara li konna ma nobdux u mqarqin u dawn fejn kollha. Jgħidilna li issa mhux blopri tajba li konna għamilna, iżda skont il-ħniena tiegħu salvana. Kull darba skont il-ħniena tiegħu. Alla resaq lejna meta bil-ġustizzja seta' faċilment eżiljana bil-preżenza tiegħu. Bil-ħniena tiegħu salvana bil-ħasita twelb ġdid u t-ġdid tal-Ispiritu Santu li sawa kuna bil-kontra b'Ġesu Kristu s-Salvatur tagħna.
issa jidna aħna ġustifikati, issa għandna tagħmel l-ħajta dejja. U allura irridek tħaqqaq fuq dawn l-ejjeġ, irridek tirrepetihom qed tagħmlu, irridek tispjegahom regolarment biex in-nistalla jagħmlu għal-logħ tajba. X'inhu għal-logħ tajba? Logħ tajba li inti ħadkun utli, ħadkun ta' benefiċċju għal ħaddieħor. Jiġifieri m'intix ħadkun mer illi qata', mer illi qata' dar in-nies kienu jarmuh barra. Ma t-torba tal-għad biex jintrifes għaliex għax ma jiswa assolutament xejn. Jissejjaħ merħ, jibder jisu merħ, pero ma jiswiex. Jekk il-merħ jaqta, ma jiswiex. U jekk id-dawl li ju fikom sa dlam, kemm kbir dak id-dlam. Iġi għawnek qegħdin nitkellmu dwar kemm hija utli il-fitna. Kemm hija utli? Hija sempliċement tiżjien f'moħħna teoloġija tajba, importanti li nkun nafu l-verità. Ma l-verità li noħadmuha bil-mħabba. Pawlu fitra tiegħu l-Efesin bażikament jgħid l-istess ħaġa. Tgħidilna li Alla kapitlu 2 vers 4. Jgħidilna imma Alla li huwa għani jew sinjur fil-ħniena Alla wara. Dan huwa l-fonti tal-barka tagħna. Alla sinjur fil-ħniena għal imħabba kbira tiegħu li biha ħabna anke meta konna mejtin fid-dinja. Ara ħajdu ma Kristi. Ħaġa saqsik. Għaliex inti Kristjan illum u mhux bħal Jean Paul Sartre jew Albert Einstein. Għaliex? Għax Alla wera il-ħniena kbira tiegħu. U Pawlu mbagħad kompli iva bil-grazzja aħna salvati permezz tal-Fidi. Mhux bil-logħbi. Għax aħna xogħol tiegħu maħluqin fil-Kristu Ġesu għall-opri tajba illi Alla ħejjen qabel biex aħna nċillhom. Il-ħsieb tiegħu jieqa hemmhekk imbagħad ikompli jitkellem fuq xi ħaġa oħra. Xi ħaġa oħra li jkompli stessa imma il-climax jitlaq vers 10. Ma ħnissalvati bil-opri tagħna. Saħħa bil-grazzi tagħna il-ħna tiegħu hija l-fonti ta' kumpata. Imma għaliex? Illa għaliex aħna nista' magħluqa fil-Kristu Ġesu għall-opri tajba, dan huwa l-iskop. Din l-intenzjoni. Alla Alla ħafilek. Alla Alla tagħti ħaġa dejja. Alla Alla għamlek ħaj fil-Kristu Ġesu bit-twelid ġdid biex inti tagħmel l-opri tajba, biex inti ssir għall-ewwel darba bniedem normali. Qabel konna bnedmin iva, bnedmin biex bija Alla iva, ma kienx bija Alla mawġa, matna, imħasra u maħmuġa. Issa Alla qed jirrinovana. Alla hija iġeddidna fix-xbija tiegħek, dik ix-xbija qed inaddafa, qed jillustra, qed jidritta. Bħal meta għandek fenna fiha pittura li tant tkun rat ħsarat, mbagħad ir-restawratur jerġa' jġibha fil-pożizzjoni oriġinali tagħha. Dak li qed jagħmel Alla irid nkunu bnedmin ta' bil-ħaq, bnedmin ta' vera, bnedmin maħluqin biex aħna jimpurtana minn ħadd ieħor. Dan huwa l-iskop mela, l-iskop ewlieni aħna salvati biex insiru ħamina, biex aħna inwasslu l-imħabba Alla lil ħadd ieħor, biex aħna nsiru nixħu lil missierna illu fis-smawiet. Kif kienu missierna illu fis-smawiet? Ġesu qal diversi stejjer, paraboli sejħuna, biex jispjegana il-qalb tagħna, il-Alla li jfittex il-niflek. Il-niflek qed jaħrab minnu Alla jfittxu. L-istorja fawża tal-Eden il-ħan illi wara illi ritorna lura għand missieru. Daħħaru ġiħat missieru imma meta kien għadu fil-bot ħafna raħ missieru. U ġietu ħniena. U ġera. U ntefa fuqhom u bisu.
kif nista' niddeskrivi b'mod eċċellenti, b'mod sabiħ il-karattru tagħna Alla huwa ħanin. U jekk jiena qed inkun ħanin bħalu hija bil-ħniena tiegħu eżerċitata fija, imħaddma fija illi tfur biex tilħaq il-ħadd ieħor. Alla mħabbni ftit, ġaranja, Alla mħabba kbira tiegħu illi biha ħabna. Għandi wisq ħniena, naffordja li ngħaddiha wkoll il-ħadd ieħor. Dan huwa raġunament tal-Vanġelu. Alla salvana biex aħna nestendu nfusna għal ħadd ieħor. Allura prattikament, fil-realtà, kif se nkun ħanin? Billi batti fiżiċi ħafna drabi titqum il-postok, toħroġ mid-dar, tinvesti ħinek, iddaħħal ilek il-but, b'mod prattiku, tgħin il-batuti, l-emarġinati, l-foqra. Il-foqra qegħdin madwana u maħniex nirrealizzaw, maħniex nindunaw illi huwa foqra. Biss jekk tagħmel paragun il-ħajja komda tiegħek, il-ħajja mfawra bil-barka tagħna, u inti tibqa' tipproteġi ġidek bħalli kieku huwa tiegħek, ma tafx li huwa misluf lilek minn Alla. Bħala amministratur biex inti tbierek il-ħadd ieħor bih. Ġabu l-pass rajna. Qed jgħidilna x'iswa jekk inti tgħid li għandek il-fidi u m'għandekx xogħol. X'iswa? Wiġbu. Ma jiswa xejn. Ma jiswa xejn. Kemm aħna bżonn bil-lezzjoni ta' ġabu. Tgħidilna ħana għax nara. Linda qed ikellem ġabu. Ġabu qed jgħidilna kif ħankunu salvati, aħna le. Qed ikellem lill-aqwa, qed ikellem lin-nies Kristjani. Jibda il-diskussjoni tiegħu vers 14. X'jiswa ħuti jekk wieħed jgħid li għandu l-fidi. Min qed ikellem? Lin-nies li huma diġà salvati, diġà maħfura, diġà ġustifikati quddiem Alla. Huma nies li qegħdin jgħidu li huma Kristjani. U allura ġorbu qed jgħid in-nissamela u huwa uru l-ġenwinità tal-fidi tagħhom. Kif? Billi jekk wieħed huwa fil-bżonn mhux tal-dumor bisliem, isħnu u jixbaw, imma għadhom ikkontribwixxu dak il-gwerx jeħtieġu għal-ġisem tagħhom. Ġibinna il-każ ta' Rahab. Rahab kienet prostituta pagana ġo Ġeriko, kienet semat. Alla x'mirakli kbar qed jagħmel fost il-poplu Ludi u dak poplu Ludi ħadd mill-Eġittu u issa kienet il-Kanan u din Rahab ta' mara immorali li kienet ma' l-inqas raġunatu qalet Alla tagħhom Alla ħadd. U Alla ħaj, u Alla potenti. U allura meta nsertaw ġew għandha l-ispjuni li kien bad Ġoswe biex jitkixfu il-belt ta' Ġeriko. U kienet taf li s-sultan ta' Ġeriko kienet tfittex ħajjithom biex joqtolhom. Ħbietom fuq il-bejt. U għattietom bil-tiben u dara sakemm il-soldatu tas-sultan u għarbu imbagħad teddithom lem minn oħra. Għalfejn għamlet hekk għax emnet li Alla ta' Iżrael u Alla l-ħaj. ġabu qed iġib l-eżempju tagħha li mara x'teoloġija kellha. Kif x'Bibja kienet tagħti? Sempliċement biex mija semat dwar dal-poplu illi Alla tagħhom qed jagħmel leġubijiet. U fuq dik il-sempliċi xnija aġixxiet bil-fidi u allura aġixxiet b'mod prattiku ipproteġiet il-messaġġiera u bagħtithom lura l-istien. U ġabu jgħid għax bħalma ġisem bla spiritu u mejjed hekk il-fidi bla opri mejta. Kieku din għaltilhom lill-messaġġiera għaltilhom nemmen illi Alla tagħhom u Alla l-ħaj. Però issa morru li minn hawnhekk għax ma nix trabil mal-pulizija, ta? Morru, iġru, id-daħmux fin kwiet. Kienet fidi vera dik? Le, kiex kun fidi vera. Il-fidi tagħha waslita biex ħadet azzjoni. U allura il-ħina aħna is-segwaċi ta' Ġesu Kristu
Il-ħina ta' tintwera konsiderazzjoni għal dawk li huma fi kriżi, għal dawk li huma f'diffikultà, għal dawk li għandhom ostakli, kif nista' jiena għall-inqas nissolleva. Erfaw it-tabit ta' xulxin, jgħidilna l-Apostol Pawlu. U bekk intom twettqu l-liġi ta' Kristu. Kristu refa t-tabit tagħna, vera? It-tabit għaddu bħala huwa nifsu. Għara fattor dan li iġor jew jeħtieġu tad-dinja. It-toqol illi kienet jitħanna u li bieħ kollha taħt il-kundanna tagħna. Kristu taqqa bieħ fis-salib. U allura meta aħna nerfgħu l-biżijiet ta' xulxin, qegħdin inwettqu l-liġi ta' Kristu. Bħal nagħmel Kristu qed nagħmlu aħna wkoll. Meta Pawlu tara Ġerusalemm biex jiftieħu l-apostli l-oħra, kif ħaqasmu x-xogħol, kif ħajjevanġelizzaw. Tajjeb, ftehmu ħaġa waħda. Aħna tnax ħanibqgħu nikkonċentraw fuq il-lut, inti mur għand il-ġentili, għand il-pagani, tajjeb, biss qal fil-Galatin 2:10, biss qal xtaquni nagħmel ħaġa waħda, illi niftakar fil-foqra. Min laqgħet kollha li sar Pawlu mur il-barka Alla jagħtulek. Ħanduk lit il-leminja tax-xirka. Naqblu rieħ. Ferma. Biss ħaġa waħda, jekk jogħġbok. Ftakar fil-foqra li għandna fostna f'Ġerusalemm u Pawlu qal jiena konti nħeġġeġ biex nagħmel hekk. Infatti, nafu kemm ħadet kemm stinka fil-knies kollha illi waqqaf dejjem semma dik il-kolletta, dik il-ġabra ta' flus biex imbagħad tittieħed Ġerusalemm għas-solliev tal-aħwa. Kristjaneżmu ta' vera. Kristjaneżmu fir-realtà. U l-ħina wkoll l-aħwa muluha iva b'mod materjali imma wkoll dispożizzjoni spiritwali. Sant Muslim jgħid jekk nibku għal ġisem li minnu ir-ruħ tkun ħarġet. Ma nix nibku għal ruħ li minna għalla jkun warrab. Waqt funeral dik id-dama bżinna. U aktar ma persuna mejta tkun kriptana, aktar nibku. U hija xi ħaġa naturali. Basta tu dak raġuna jekk nibku għal ġisem li r-ruħ tkun ħarġet minnu. Ma nix aktar nibku għal ruħ illi għalla jkun warrab minna ruħ mitlufa. Għarru mitlufa. U dinja wkoll sfida oħra li għandna qudiemna dis-sena l-aħħar. Nixtieq għal-ġieħ ta' Sidna Ġerusalem illi nitqanqlu lejn dawk li huma fil-bżonn u fl-istess ħin lejn dawk li spiritwalment huma mejta li huma mitlufa. Ġesu qal jekk intom ma temnux li jnawu tmutu fid-dubietkom. Qed jagħmel ċara, jekk il-bniedem imut mingħajr Kristu, jintilef għall-eternità fl-infern. Fil-kwieni ħorox illi ma jfandux. Fejn id-duda tagħhom ma tmutx u n-nar ma jintafix. Fejn ikunu mixfutin fid-dlamit ta' barra. Din hija realtà. Terminant. Mela għax min tixtilħaq lin-nies li huma din hija ħnija tagħna li għandna nwasslu dil-bxara tajba lil ħaddieħor. Ejja nagħmluha bis-sena. Ejja nibdew il-kmieni. Xi wħud minnkom qed intaħlu ħared lil Alla. Xi wħud minnkom tagħmlu xejn. Alla huwa ddisgustat bikom illi tiftaħlu li għandkom il-ħina tiegħu. Tiftaħlu intom maħfura u m'intomx għall-inqas tippjanaw biex twasslu din ħadd Alla l-ħadd ieħor. L-Apostlu Ġuda fl-ittraq tiegħu jgħid żommuruhom minħabba Alla, ħellu bil-għaqar għal xhur u bil-biża' salvaw l-oħrajn billi taħtfuhom in-nar. Taħtfuhom in-nar għax iż-żmien qasir. Iż-żmien qasir u m'għandna ebda garanzija tal-futur. Issa huwa l-jum tas-salvazzjoni, issa nridu noħorġu, issa nridu nnienu nixħandu din il-bxara li aħna nfusna nifirħu hija. Nifirħu ntennew. Din hija ħajja kollha tagħna. L-Apostlu Pawlu
Meta tafu intom il-xtib ta' trattament ki jirċiv manant il-konċittadini tiegħu u killudi mant il-lud x'ki jirċiv swat, ħabsijiet, tħaġġir ta' tip ta' trattament. Jivverifikaw, jgħajruh, u frattant, isma' xejn, frattant, jgħid ħudi. Ix-xewqa ta' qalbu, t-talba di Alla għal Iżrael huma li jkunu salvati. Pawlu seta' faċilment. Mara, biss il-ġentili, faħam l-aħħar dak kien dik il-pulsjoni tiegħu. Kristu għandu appostu tal-ġentili. Imma kienu ħobb lill-ċittadini sħabu Lud. Laħab tal-aħmu. U kienu murajnu. U kienu kull dabba jikkalkistaw. U għabek jgħid li xorta għadna għanitlaħ għal-jom biex kun salvat. Jiena għandi swit il-qalb kbir u nikel bla jgħidu f'qalbi. Għallut. Għax ċaħdu l-Vanġelu. Hija din il-dispożizzjoni tagħna. Hija din meta naraw poplu mati, poplu żgħir, għażiż salina, aħna din. Issa taħdu għam il-fatt, aħna din. Kif tħasseb il-poplu mati? Jiena Italija ninsab nikketfem. Nikketfem il-poplu tagħna sejjer qed jiżlu lura. Spiritualment sejrin il-baħar. Alla għandu f'dal ta' nies. Intom. Illi permezz tagħna kapaċi jagħmel eġubijiet. Ġesu beda bit-12. U b'dik rivoluzzjoni għadha sejra sal-lum ġurnata. Beħsibna lesti li aħna nuru il-ħniena tagħna fix-xandir tal-Evanġelju. Illi bid-dmuħ fajnejna iva. Bid-dmuħ fajnejna forsi nisimgħu stramba din illi m'għadniex nafu nibku. M'għadniex nafu nibku. Għax aħna rġiel. Aħna żgħar. Aħna qawwin li tibki tragiku. Ġermija tisa' qori kienet rasi ssir ilma. U għal-mejja għajn ta' dmuħ biex nibki. Nar lejl għal-maqtulin ta' bint il-poplu tiegħi. Għax huma l-koll adulteri, ġemma ta' nisim għarreħin, il-middu l-sirhom bil-qawwa tagħhom, bil-qawwa tagħhom għal-gider. Il-gider mhux issewwa, kiber b'saħħtu fil-pajjiż. Għax huma jimxu bil-ħażen minn ħażen għal ħażen. U li ma jarfunix jekk il-monej. U din is-sitwazzjoni tagħna llum. Minn ħażen għal ħażen, it-tarjer nikkalpestawh, il-ħażin nigglorifikawh, anke bil-liġijiet tal-pajjiż, issa żmien bil-liġi tal-pajjiż hija xi ħaġa aċċettata formalment. U Ġeremija qal m'hemmx li għajnejja jsiru għajn funtana ta' dmuħ biex nibki għal dawn in-nies sħabi. Dik m'għandix bid-dispożizzjoni l-oħra. Ikollu ngħid li l-Vanġelu għadu ma barax biżżejjed ir-ruħna. Għadu ma ħallix l-effett mixtieq fil-qalb tagħna. Meta kont f'xi sena tas-sekondarja fil-bidu tagħha, daħal Mr. Kolina u għalilna jiena ħankun l-għalliem tal-matematika tagħkom. U dak il-dilettant kbir ta' dak il-somom twal ma jispiċċawx. Dwar illi tkun xi erba' faċċati ta' titta biex taħdem somma waħda biex ma taħħa tiġi ħażina. Allura jiena faċli nikkopja minn fuq kasiebi ta' jekk mistakin jgħidilna fl-aħħar x'inkun għamilta kollha u wasalt tas-soluzzjoni tikteb QED. Quod erat demonstrando. Dak li rid nuri u rejtu, wara li taħdem ħafna, dak li rid nuri u rejtu, quod erat demonstrando. Password kont iġib punti tajbin, homework kont iġib punti tajbin, l-eżami kont ħedejjem. Għax kont bħal dawk l-insara li ġabu iċanfar
u jgħidilhom intom tajdu li għandkom il-fidi minn għamalkom opri. Kwod jgħu demonstrandu, jiena nixtieq illi xinu huwa sal fit-tmien tal-pellegrinaġġ tiegħek. E questa ħares lura. L-insomma twila li koħdimt u vera nikteb bl-onesta kollha nikteb QED. Ħajti kollha QED, kwod jgħu demonstrandu. Dak li gluri u rejtu xirri gluri f'ħajti ibneħana. Min ħakanna? Fatti prattiċi ta' ħniena, ta' karità li fatti ieħor u fl-istess ħin ukoll billi dak jara dan xejn. it-tarif tal-maħfra permezz tas-sakrifiċċju wieħed u effettiv Ġesu Kristu. Nadi ħadd ieħor. Għandkom din l-ambizzjoni f'ħajtkom. Qabel ma terrealizzaw se jkollkom taqdu l-pinna u tiktbu. Ħadkun kapaċi tagħmlu il-QD. Kwod erat demonstrat. Amazing grace, how sweet the sound that saved